Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kritika deċiżjoni tal-Speaker Angelo Farrugia li rifjuta talba li kien għamel Adrian Delija stess biex sala fil-bini tal-Parlament tissemma l-ġurnalista Defni Caruana Galizja. L-Speaker Angelo Farrugia ċaħat it-talba minħabba li skontu din il-mossa tista' titqies bħala waħda li tnaffar l-imparzjalità tal-Kamra tad-Deputati. Fittra li bat l-Speaker Adrian Delija insista li ma jaqbilx ma' din id-deċiżjoni u li l-ġurnaliżmu essenzjali għal kull demokrazija u aħna marbutin li nħarsuh. Il-Parlament ma jistax ikun neutrali jew jibqa' siket meta ġurnalista tinqatel għal Adrian Delija. U stqar li fl-aħħar mill-aħħar il-Parlament u fidmir li jiddefendi u jikkommemora lil dawk li ħallsu bħajjithom tal-li wettqu dmir ġurnalistiku tagħhom. Adrian Delija qal li danu dak li għamel il-Parlament Ewropew mhux biss iddeċida li jsemmi sala għal Caruana Galizja iżda nieda wkoll premju għal ġurnaliżmu investigattiv. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien għamel dan is-suġġeriment fit-3 ta' Mejju u ħeġġeġ lill-Speaker biex jikkunsidra mill-ġdid din il-pożizzjoni.